Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar il-parabbola tal-amministratur il-ħażin. Tinsewx tafsu like u subscribe, grazzi li jissegwuna. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. Il-mulej qalli, issimgħu dan, intom li tikkalpestaw l-imsejken, intom li ttemmu l-foqra tal-pajjiż u tgħidu, meta se jgħaddi l-qamar ġdid, ħanbjew il-qamħ. Meta se jgħaddi s-sibt ħanferrew ix-xejr, inċeknu l-efa u nkabru x-xekel u nqarqu b'miżin falz, nixtru bil-flus il-foqra u b'żewġ tirqiq l-imsejken, inbijew sal-karfa tal-qamħ. Il-mulej ħalef bil-foħrija ta' Ġakob, ma ninsaqat xejn minn għemilhom. Faħru lill-mulej li jerfa' l-fqir. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru lill-mulej li jerfa' l-fqir. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej, ola mis-smewwiet u sebħu. Minnu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed floli u li ħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art. Faħru lill-mulej li jerfa' l-fqir u li jqajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla l-fqajjar biex mal-gbarat qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru lill-mulej li jerfa' l-fqir. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, nitolbok l-ewwel net li jsiru suppliki, orazzjonijiet, talb u rattil ħajr għall-bnedmin kollha, għaslaten għal dawk kollha li għandhom xi awtorità biex inkunu nistgħu ngħaddu ħajja fil-kwiet u fis-slim, fit-tieba u kif jixraq. Danu tajjeb u joġob lill-Alla Salvatur tagħna li jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu biex jarfu l-verità. Għax wieħed hu Alla u wieħed hu l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, il-bniedem Kristu Ġesu, li talilu nnifsu bħala prezz tal-fidwa għal kulħadd u x-xhieda ta' dan ingħatat fuqta. U għal dan li jien kont magħmul xandar u apostlu, qiegħed ngħid is-sewwa, minix nikdeb biex nagħlem lill-ġnus il-fidu il-verità. Nixtieq l-irġiel jitolbu kullimkien, jerfgħu il fuq idejn safja, bl-qadab u bl-ġlied. Alleluja, alleluja. Sidna Ġesu Kristu li kien għani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kien hemm raġel għani li kellu amministratur u lil dan xlew lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu: Dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Għatini kont tal-amministrazzjoni tiegħek, għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejnu bejn ruħu qal: Issa x'sejjer nagħmel, la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq, ma niflaħx. Nittallab, nistħi. Naf x'nagħmel, ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor li jilqani għandu. Wieħed bata għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħtih lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar mill-żejt wieġbu dak? Qallu l-amministratur: Oħroġ il-karti tiegħek, oqgħod bil-qeda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih: U int, kemm għandek tagħti? Miċkora qamħ wieġbu. Qallu: Oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem b'rasu. Għax uliet din id-dinja jimxu bil-għal aktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jien ngħidilkom għamlu għalikom infuskom ħbieb tal-qlieħ il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidil f'dak li ju ta' ħadd ieħor, min se jagħtikom dak li ju tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien, għax jew ikun jobot lil wieħed minnhom u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lill-Alla u lill-flus. Dan il-25 ħadd ta' matul is-sena. Illum Ġesu jirrakkontalna parabola oħra.
Din il-parabola id-dwar is-sejħa ħabta u sabta biex nieħdu azzjoni. Li tu azzjoni u importanti, ngħidu aħna, jekk ballun tal-basketball ikun se jaħbad ma' rasek, trid tagħmel xi ħaġa bħal tilqgħu. Jekk ma tkunx attent, tispiċċa mill-qut. U jekk tintlaqat f'rasek, trid tagħmel xi ħaġa malajr bħal tpoġġi s-sirġ magħha. Li nieħdu azzjoni flok nipprokrastinaw u importanti fil-ħajjiet spiritwali tagħna wkoll. Jekk inħossu li ħajjitna mhix iċċentrata fuq Alla, jew li konna qed ninjorawh, rridu nipprovaw nirranġaw ir-relazzjoni tagħna miegħu. Nieħdu iż-żmien biex nirriflettu, nitolbu u mmorru għal qudiesa. Niftakru wkoll li hu dak li jibdilna xejn ma nistgħu nagħmlu weħedna. Għalhekk, fil-parabola għandna amministratur li ġie akkużat li qed jaħli flus sidu li ħadmu. Is-Sinjur wasal biex ikeċċi lill-amministratur. L-amministratur jirrealizza li jkolli jagħmel xi ħaġa malajr u jissejjaħ lil dawk li r-raġel Sinjur għandhom jagħtuh il-flus u jibda jagħmel magħhom arranġamenti li ma jitfhemnux. Is-Sinjur fil-fatt baqa' impressjonat li l-amministratur ħa azzjoni. Irridu naġixxu malajr bħal dak l-amministratur biex nipprovaw nirranġaw ma' Alla. Ġesu jgħid ukoll minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Persuna li tgħid gideb żgħir se tgħid ukoll gideb kbir, imma persuna li tagħmel dak li hu tajjeb f'sitwazzjonijiet ordinarji tagħmel dak li hu tajjeb f'sitwazzjonijiet importanti. Nitolbu lil Alla jdawwalna biex nistgħu nkunu nies ta' min jafdana u dixxiepli attivi. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!